Ekku, mija jillum propju fil-105 sena mitwaqqif tal-Akkademja tal-Malti. Propju il-President tal-Akkademja Sergio Grech. Bonġu, grazzi li jatmana. Nsellim lek u nsellim il-telespettaturi. Mela, fl-ambitu tal-fat li din il-ġimma propju il-biraħ fl-aħbarijiet kena feature qasir dwar dan, Charles Koleiro rebaħ il-medalja tad-deb ġieħ l-Akkademja tal-Malti. Inti fl-okkażjoni tal-oti tal-medalja l-Sur Koleiro għamilt diskors pjuttost interessanti u fih xtixtaru. Ħanibda nsaqsik naqra mill-affarijiet illi qed propju f'dak id-diskors u li titratta il-lingwa Maltija. Inti qed illi kif il-lingwa qabel kella sfidi fosthom, sfidi ta' sens ta' inferiorità jew superiorità fej il-Malti kien meqjus bħala il-lingwa tan-nies baxxi, il-lingwa tal-kċina. Illum għandha sfidi ġodda u semmejt it-teknoloġija. Kemm jinkwetak il-fatt li llum meta qed naraw teknoloġija, meta qed naraw kodba li jintużaw fl-iskejjel f'suġġetti bħal kimika, bioloġija, fiżika, kollox huwa bl-Ingliż. L-ewwel nett permetti li nifraħ mill-ġdid lil Charles Koleiro għaliex bla dubju ta' xejn Charles ħaqqu din il-medalja ta' ġieħ. Jiena fid-diskors li ppreżentajt nhar il-ġimgħa użajt din il-metafora u vera li kif konna nsejħu l-Malti snin ilu, sekli ilu, din l-idea tal-kċina. Imma rrid nemmen li l-kċini għal-post ħafna drabi vera fejn tiltaqa' l-familja fejn ikun hemm id-diskussjonijiet. Ġifieri jiena ma rridx inkun allarmista u ma nemminx li l-lingwa se tmut, ovvjament, jekk ma nużawiex il-lingwa tispiċċa mod naturali. Imma naħseb nistgħu anki ngħinuha biex il-lingwa timxi l-qudiem. U kif semmejt inti, naħseb wieħed mill-iktar elementi li għandna bżonn indirizz hija fejn tidħol it-teknoloġija. L-ewwel nett għandna bżonn dan il-famuż ċekkjatur, spell checker. Immaġina x'revoluzzjoni jkollna fil-qasam tal-computers kieku jkolli dan l-spell checker għal-lingwa Maltija li jista' jigwidani u jista' jikkoreġili l-iżbalji li jiena nagħmel fix-xogħol li nkun qed nagħmel. Fi kliem ieħor intu tikteb dokument bil-Malti, jekk tiktibha ħażin il-kelma jagħmellek lajn aħmar. Kif jagħmel fl-Ingliż. Fl-Ingliż. U jista' jsibli anki alternattivi għal dak l-iżbal tiegħi. Il-Malti disgrazzjatament huwa nieqes anki minn fuq pjattaformi teknoloġiċi. Naf li pereżempju anki dan l-istazzjon qiegħed jaddatta vera programmi għat-tfal barranin u jsiru bil-Malti. Minn dawk għandna bżonn iktar il-famużi nursery rhymes tagħna fejn huma. Naf li l-Aġenzija tal-Litterizmu qed tagħmel ħafna xogħol ukoll f'dan ir-rigward, imma rridu ħafna u ħafna iktar minnhom. Ġifieri jiena kważi suġġerejt li għandna bżonn vot għall-ilsiem Malti fil-budget daqs is-saħħa u l-edukazzjoni u l-oqsma kollha importanti fil-ħajja ta' kuljum. Għaliex il-Malti bla dubju ta' xejn ħaqqu aħjar. U jiena li jinkwetani li ħafna drabi nużaw il-barranin bħala skuża. Tajjeb li anki faċli naqgħu fuq il-lingwa Ingliża ġvera aħna nitalmu l-Ingliż minn meta nkunu żgħar. Għalkemm ir-rapporti tal-Metzek ma tantx qed jagħtu ċertifikat sabiħ fejn jidħol l-Ingliż. Ġifieri anke hemmhekk iridu nqanqlu xi mistoqsijiet. Jiena wkoll naf anki tfal ta' barranin li mill-iskejjel tagħna qed jitalmu l-Malti u l-Malti jafu jużawh daqs it-tfal tagħna u xi kultant aħjar mit-tfal tagħna. Ġifieri ejja ma nkunux fatalisti, ġifieri irrid nemmen anke fil-potenzjal u vera li l-lingwa Maltija wieħed jista' anki il-barranin jistgħu jitalmuha dik hija. Fil-fatt wieħed mill-punti tiegħek waqt id-diskors kien għandna bżonn il-Malti kullum kien, għandna bżonn inti qed għandna bżonn fil-banek, fl-isptarijiet, fir-restoranti. Issa dal-aħħar sena sentej kon qed nitkellmu dwar pereżempju miżuri li ttieħdu bħal Skills Pass
għarfien bażiku tal-Malti, imma dan għadu tista' Għadna nibdew. tgħid ekku. Imma jħalli frott. Ġifri irrid Fil-bidu tiegħu. Ma importax, imma irridu nibdew minn ximkien. Naf li pereżempju id-Dipartiment tal-Malti tal-Università naf li jisiru anki korsijiet għal nurses, carers, tobba Ekku. li qed jaħdmu f'pajjiżna. Rajna fl-aħbarijiet kellna kumpanija lokali li anki qed tagħti taħriġ lill-impjegati tagħha biex dawn ikellmu lin-nies bil-Malti. Iva, l-Malti għandna bżonnu kullimkien. Għaliex jiena xi kultant inħossa inġusta ma' dik l-anzjana li forsi għax ma tafx Ingliż ma tistax tesprimi id-dwejjaq tagħha, l-uġieħ tagħha meta tmur għand it-tabib, jew meta jmissa xi appuntament l-isptar. Ġifieri, u l-Malti postu kullimkien, ġifieri anki din l-idea li bil-Malti ma nistax nikteb il-kimika jew inkella ma nistax nikteb suġġetti oħrajn. Mu minnu xejn, ħafna drabi għad dispożizzjoni tagħna. Fil-fatt anki jeżistu glossarji, skużani qed imparla ħafna. Xtaqt ninnota però fuq dan il-punt illi dan l-aħħar rajt l-ewwel sinjali żgħar ta' progress żgħir. Jiġifieri mejlux pereżempju kont qiegħed f'ħanut partikolari li b'ħafna affarijiet li jkunu ġejjin mill-Indja u ġiet persuna għalt li bonġu. Issa vera bonġu, mhux qed jiġu jiktbu li il-kantiku imma hemm l-ewwel sinjali ta' persuna li qed tipprova tikkomunika mal billi tgħidlek bonġu mela affarijiet żgħar però bidu tagħhom. Daqskemm jiena favuru vera li fl-aħħar mill-aħħar anki l-letteratura tagħna naf li anki għandna programmi llum apposta tkun maqluba f'lingwi oħrajn. Ġifieri mhux biss forsi biss fl-Ingliż u t-Taljan u l-Franċiż u dawk il-lingwi aċċessibbli, imma anke lingwi fl-Ewropa tal-Lvant, ġifieri llum għandna awturi li anke qegħdin jirrappreżentawna barra minn Malta, kif wara kollox il-Malti anki jitħaddem fl-Unjoni Ewropea għalkemm xi kultant hemm bżonn anki li jitħaddem iktar, imma hemm anke kwistjonijiet ta' interpreti fejn il-ġdid iridu naħdmu dejjem iżjed. Għamilt ċenn ukoll ħanitfa' issa lili fuq il-naqra fuq il-teknik li għaxin ovvjament naħdem fil-medja fuq l-importanza ta' intijiet l-użu tal-Malti, għall-enkajt il-postijiet banek, eccetera, u semmejt ukoll radio, televiżjoni u mezzi tax-xandir. U hawnhekk waqaf tal-ftit inti u ftaħt parentesi qed u l-importanza li jintuża Malti tajjeb. B'mod ġenerali, qed tara li qed jintuża Malti tajjeb fil-mezzi tax-xandir? Li jintuża veru Malti tajjeb għaliex dak iħalli ħafna influenza fuq min qed isegwi, speċjalment fuq iż-żgħar tagħna. U jiena naf li anki pereżempju isiru korsijiet mill-Awtorità tax-Xandir u l-Kunsill tal-Malti u l-Università anki għalikom il-ġurnalisti, għal preżentaturi. Le, naħseb irridu noqogħdu naqra iktar attenti, xi kultant tibda tisma' affarijiet li belħuk, tibda tgħid imma da issa vera xi kultant tkun qed titkellem ma jkollokx skript quddiemek ippreparat, forsi tkun live anke naratta bl-Ingliż. Imma naħseb wieħed jista' joqgħod attent wara kollox l-istorja tax-xandir f'Malta anki turina nies li kienu preparati fil-Malti, kienu jħobbuh il-Malti, kienu attenti xi kliem jużawh u naħseb dawna il-modelli hemm bżonn nerġgħu mmorru lura għalihom nies bħal Charles Abela Mizzi, jien naf Suzy Malveni, u hemm Charles Arrigo, u hemm ħafna u ħafna oħrajn. L-aħħar mistoqsija, waħda mill-kritika li ssir fejn jidħol użu tal-Malti huma daw il-famużi kliem li jkunu bl-Ingliż u ndawruhom letteralment bil-Malti. Jissettja, jittestja, u jien nafu tista' semmi ħafna oħra, roundabout kontra tiktiba rqaw, meta tara tibda titwerrex, tibda tgħid ħafna nies jaraw dan bħala ara l-Malti kif qed ibiċċuruh. U jiena meta n-nies jinkwitaw dwar dan, jiena dak naraħ sinjal pożittiv. Fil-verità hemm regoli, hemm dak li hemm dokument
deċiżjonijiet li jista' anki jiggwidawk. Kliem li jkun magħmul bħalma semmejt inti minn żewġ kelmiet bħal roundabout, air condition, washing machine, dawk jibqgħu fl-Ingliż u m'hemmx għalfejn nafġuhom fonetikament. So roundabout, inkiteb roundabout bil-Ingliż. Għanna 10 sekondi, risposta ta' 10 sekondi. Għaliex huwa importanti nipproteġu l-Malti? Għaliex il-Malti huwa l-ħajja tagħna. Grazzi ħafna.